The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta. Illum qiegħda fiż-żona ta' Malta li jekk noħroġ idejja nilħaq filfla minnha. Nibda llum mill-villaġġ ċkejken Ħelu din il-bajja famuża ta' Arlapsi. Post illi huwa famuż ħafna ma' l-Maltin, speċjalment ma' dawk in-nies tas-Siġġiewi u ta' Ħall-Qormi illi kif jibdew jolew daqsxejn it-temperaturi tarhom ġejjin bi gżuz jixxalaw f'din il-bajja u ħanajdlek hawnhekk il-baħar jaxqek. Anke meta jkun għadu mhuwiex is-sajf, infatti hawn xi nies li diġà qegħdin jgħumu. Arlapsi magħruf mhux biss mal-għawwiema imma anke mal-għaddasa. Hawn dajfs spettakolari, hawn madwar 40 metru ta' għerien li kollha jgħaddi d-dawl minnhom huma spettakolari u hawn ukoll ħafna sikek. U għal min iħobb jagħmel abseiling u climbing, Arlapsi huwa mfittex ukoll. U fis-sajf dawn il-ftit ristoranti li hawn huma hotspots għal min irid jiġi jiekol dik il-ħuta maqbuda friska bl-aktar ambjent awtentiku Mediterranju. U għal-familji u l-min iħobb jiġi jagħmel xi piknik jew barbecue għadu kif tlesta dan l-ispazju miftuħ, xogħlijiet illi saru mill-Public Works li żgur jista' jitgawda minnha l-Maltin. Però l-appell tiegħi kif dejjem ngħid qegħdin ħafna viċin tal-baħar, Malta hija gżira, żommu nadif għax l-iċken borża tal-plastik li tħallu warajkom fil-baħar tispiċċa li mbagħad tiġu intom biex tgħumu fih. Ara, kos, anka waterfall għandna Malta, tara? Ne, fil-fatt dak huwa l-ilma tar-reverse osmosis li ħireġ fil-baħar. Ma mhux sabiħ jew? Ħallejt Arlapsi u tlajt sas-Siġġiewi għaliex illum xtaqt nitgħallem fuq xi ħaġa li Malta hija magħrufa għaliha wkoll, il-ġebla tal-Franka. Ġejt niltaqa' issa ma' Manuel Baldacchino illi sa jispjega li ftit u jkellimni dwar il-wirt tagħna tal-ġebla Maltija. Ġo dan il-post illi kien barriera u llum il-ġurnata huwa konvertit għal ġnien u mużew dwar l-istorja tal-ġebla Maltija.
L-istorja tagħna marbuta mal-ġebla, dejjem bnejna bil-ġebla minn żmien missirijietna sallum il-ġurnata. Xi tgħidli Manuel fuq kif żviluppa anke x-xogħol tagħha? Jiena li ngħid li l-ġebla tatna l-identità ta' pajjiżna u ta' Maltin u l-kultura li llum aħna tant kburin bija u għandna x'noffru għas-suq speċjalment turistiku li hija xi ħaġa pajjiż differenti minn diversi modi kif jibnu pajjiżi oħra. Il-ġmiel li qed napprezzaw illum sar fil-passat kollox manwali kif qed naraw madwarna, bidbatija kbira imma b'kuntentizza u gburin ħafna li kienu kapaċi jagħmlu dan it-tip ta' xogħol b'arkitettura mill-isbaħ li llum qed napprezzaw u qed nitkellmu fuq l-istorja bħala history iktar milli ħajja normali u sempliċi u għandna x'noffru din l-arkitettura li għandna f'pajjiżna bis-saħħa ta' din il-ġebla ta' pajjiżna. Fuq il-xelluk tagħna hawnhekk wieħed jista' jara il-mod kif kienet titfassal draversa. Draversa hija dik il-ġebla twila li ssir trinka fejn jibda l-proċess biex tista' tinqata' l-ġebla. Fuq qudiemna sew hemm il-proċess kif kienet tinqata' minn mal-bqija tal-art bl-ispnajjar u bid-daqqiet bil-pressa bid-daqqiet tal-mazzezz fejn hemmhekk kienu jitkellmu ma kienu anki barrieri morru għand xulxin u jgħidu naħbtu għal-traversa bodi li jiftehmu as a group jgħinu xulxin. Il-proċess jkompli billi mbagħad ikomplu jaqsmu biċċiet iżgħar ta' madwar 50 centimeters tul imma jekk kun itwal mhux ħajaqsama ma kienx hemm standard size fejn bażikament il-qies prinċipali kien ix-xiber. Bewieħed ieħor 26 centimeters. Iżda jekk il-ġebla tiġi jitwal, iqsar, eħxen, jew le, ma kienx hemm l-ebda standard size. Ġol barriera kien jitlaq kif qed naraw hawnhekk, jittrasportawh bil-karettun u jiġi minġur finixjat biex jitpoġġa jinbena fid-djar fuq il-post. Interessanti ħafna. Sintendi mbagħad ma' żmien bdejna naraw telaq il-karrettun u daħal it-trak tal-ġebel. Ekku. Għal-grazzja tal-bambina bdin niftakru jien, imma ma tantx. Dawn it-trakkiet kienu servew fit-tieni gwerra dinija mill-armata Ingliża, iżda il-Maltin wara t-tieni gwerra ħadu spunt mal-ewwel li bidlulhom il-kaxxa tagħhom wara fejn iġorru, għamlu tal-injam bil-bibien jinfetħu biex jistgħu jabbu. Użammew it-tradizzjoni tal-karettun id-berfil billi id-dekorawhom u tawhom il-laqmijiet tal-familja jew tax-xufier u ismijiet bħal min ikun l-iktar popolari, Elvis, King George, min ikun ta' dik l-era li jkun l-iktar popolari. Interessanti. Fil-da. Hawnhekk qegħdin naraw magni, dawn huma magni tal-inġir semmejtu. Dawn mbagħad ħadu post il-tuħ tal-ġebla li kien manwali. Daħlu fil-55 u ma importati mill-Italja bil-magna BM l-istess li għadhom jimmanufatturaw il-magna tal-Alfa Romeo illum il-ġurnata. Dak iż-żmien kien hawn gergir mhux ħażin għaliex kulħadd bidejt li daħħa jieħu xogħol il-ħaddiema. Minflok speċi raw il-ħaġa pożittiva li ħajbatu inqas. Però dejjem jiġri vera. ħasbu li ħajspiċċaw bla xogħol. Altru minn hekk, altru minn hekk. Il-ġebel l-istess għalkemm kien għata kwadru u iktar finixxjat, iktar imqarrab lejn is-size standard. Però mit-tul ma kien hemm diversi tulijiet, twil qasir. Anzi, il-bennejiet ta' dak iż-żmien
ġebla ta' 2 piedi u nofs, ġifieri ngħidu madwar 75 cm twila. Jgħidlek ġib li xi ħaġa itwal biex il-bini jkun iktar b'saħħtu minkejja li kien jibnu ftit solari, imma kien kulħadd iktar irid jibni bis-sena u kif titlob is-sena ħalli il-ħitan jintrabtu u jkunu mibnin iktar b'saħħithom. Il-kwalità tal-ġebla, għax anke hawnhekk karek tħares hekk dinha qegħdin ġo barriera, jiġifieri wieħed jista' anke jara il-layers differenti naħseb u l-kulur x'qed jurina. Hawnhekk qed naraw eżempju ċar ta' tipi ta' ġebla differenti. Fil-passat tisma' l-antenati tagħna kienu jgħidulek kull xiber jibdel. Imma tissib xagħtejlek kull difer jibdel il-blat, il-ġebla ġifieri. Qed naraw ġebla li tibda minn fuq, il-parti ta' fuq hija sol, ġebla ħażina, mhix tajba biex tintuża l-bini għax milħa. Imbagħad għandek il-parti saqih il-bir li hija l-kwalità prima, kwalità tajba, u iktar l-isfel għandek ġebla li hija tidher ċar li hija bajda iżjed imma iktar milħa il għaliex hawnhekk fejn qiegħed jien kien il-baħar qabel iffurmaw il-gżejjer tagħna madwar 20 miljun sena ilu. Iżda fi żmienha kien f'dak il-perjodu fis-75 kienu jinqatgħu ħafna banabostri u dit tip ta' ġebla kienet tkun tidher bajda, sabiħa, radba biex tinħadem bit-torn ħafna banabostri u dik kienet il-konsegwenza li nqatgħu il-banabostri għaliex peress li tkun tonda tieħu l-ajra minn kullum kien u ġebla radba tittiekel iktar malajr. Fil-fatt hawnhekk qed naraw bir ukoll konna lucky li għandna dan baqgħna cross section ta' dan il-bir għażat minn ġo nofsu u hawnhekk wieħed jista' jifhem il-pride tal-ħaddiema li kienu jaħdmu f'da settur. Għaliex da qatt ma kien xi ħadd jobsol li ġej cross section miftuħ u esebit, imma jekk suppost is-shape tiegħu bell shape għala volja misfel waħdu mhu jara ħadd, dak is-shape kien jagħmlu u jkunu kburin li kapaċi jagħtu dik il-forma u dak il-mod. Min tal-ima perjodu dan il-bir Ampina? Dan il-bir Ampina ssib diversi teoriji illi huma stil Ruman, pero dam ħafna jintuża iktar għaliex hekk qed tikkrea iktar spazju kbir fejn tista' tippreserva l-ilma u fuq m'għandek bżonn tuża saqaf, qed tikkrea s-saqaf inti nnifsek. Irridu ninsew li dak iż-żmien niftakru anzi li dak iż-żmien ma kienx faċli biex tagħmel saqaf. Allura inti nieżel tiftaħ iktar spazju isfel u fuq għandek is-saqaf qed toħolqu minnek mal-istess xogħol li tkun qed tagħmel. Mela, it-teknika li qed naraw hawnhekk hija l-istess teknika bħalma rajna fuq il-magni li jintużaw li daħlu għall-ewwel darba f'pajjiżna fil-1955. Iżda dawn kienu mbagħad iktar produttivi bil-moturi tal-elettriku għaliex dak kienu bil-magna diesel u setgħu jilaħqu mal-ikbar domanda li kien hawn fil-pajjiż tal-ġebel wara t-tieni gwerra dinjija sabiex isir ir-restawr kollu li kien meħtieġ u jerġgħu jinbnew il-binjiet li kienu ġarfu u jilaħqu mad-domanda ta' dak iż-żminijiet. Li affaxxinani Manuel jiena illi permezz ta' dil-ġebla Maltija għadek issibu għadek tara x'kienu jagħmlu biha, pereżempju il-ħwat hawnhekk qed nara il-kanali tal-ilma kollox imnaqqax fil-ġebla u ħaturini iktar hux. Bħalma semmejt diġà li l-ġebla tatna l-identità ta' Maltin għaliex hija l-unika materja prima li għandna kellna fil-pajjiż u għadha bħala materja prima, l-unika materja prima.
Iżda f'dawk iż-żminijiet ma kienx xejn importat, allura bli kollok trid tikkreja il-komdità tiegħek kemm biex tmexxi l-ilma, l-kanali tal-ilma, il-girna fejn tistrieħ xi ftit għal-frisk biex ittella l-ilma, il-ħorża għas-safety biex ma tistax taqa' ġol-bir u anke saħansitra il-famuża cat trap il-newwieħa bil-Malti fejn din kienet tkun speċjalment fil-btieħi biex il-qattus jista' jidħol u joħroġ faċilment kienet tkun fejn il-bieb u sabiex xi ħadd ma jittawwalx minn barra għal ġewwa ma kienx tkun toqba dritta. Allura inti jekk tittawwal minn hawn ma tistax tara x'hemm ġewwa, imma l-qattus jista' jidħol xorta. Hawnhekk hawn eżempju ċar għandek tliet tipi ta' ħnejjiet differenti, normalment ma ssibhomx hekk din xulxin fl-ebda binja. Iżda hawnhekk biex inkunu fil-qosor kemm nistgħu daħħalna tlieta tipi ta' ħnejjiet differenti sa wieħed ikun jista' jifhem aħjar. Għandek it-taraċ il-garigor li kien jinħoloq fi spazju żgħir ħafna imma tista' tibqa' tiela għal diversi solari. Għandek il-fuklar li kollu kemm hu magħmul mill-ġebel biċ-ċumnija b'kollox mill-ġebla li kien jintuża il-forn ġol-kċina u diversi cupboards, diversi shapes differenti bin-niċeċ u armarji oħrajn biex jikkrejaw iktar spazju. Wieħed irid iżomm f'moħħu li l-ħitan kien ikunu anki ġieli wisajn iktar minn metru. Bħalma għatlek kien il-ħsieb u l-idejat kienu rridu jikkrejaw il-ġebla. Il-maxtura fejn jitemaw l-annimali, ħnejjiet differenti biex inti jekk tagħmel ġebla minn flok sir ġebla waħda bħala blata issir. Daw ma kienux biex bħala tiżjin kif qed noħdhom illum decorations jew kienu bżonnijiet. Il-kileb u l-kontra kileb kif qed naraw hawnhekk biex il-kamra ix-xorok tal-qasba jippermetti li laħħaq is-saqqaf dak il-kobor. Kien kollox krijat mill-ġebla. Għaliex il-bniedem b'dak li jkollu fideh kien jara x'ħaj jikkreja biex jikkomoda lilu u l-familja u x-xogħol tiegħu kif jista' jaħdem aħjar u jkun komdu. Jiena dispjaċir li għandi hu li ħafna postijiet ġew fejn kien hemm dawn il-features ġew obsolet illum minn flokhom qed jiġi l-moderna. Il-ħasra hija kbira għaliex l-iżvilupp irid isir. Però hemm ħafna karatteristiċi li qed nitilfuhom. U l-iktar żball fl-opinjoni tiegħi kbir illi għalmenu qed insalvaw dak il-ġebel biex forsi fil-futur nkun nistgħu nużawh. Qed inqisuh bħala construction waste u jkompli jkabbar il-problema li hawn fil-preżent pajjiżna. If you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more.